Il-pandemija tal-COVID-19 bidlet il-mod li bih isir il-proċess tal-fostering, madankollu ma affettwax in-numru ta' koppji jew persuni li resqu għand id-direttorat ta' tfal biex joffru ambjent ta' familja li tfal li jinsabu fuq il-lista tal-fostering. Graziella Farrugia, ħaddiema soċjali fid-direttorat ta' tfal, spjegat illi n-numru ta' talbiet baqa' l-istess minkejja l-imxija. Pjuttost ġifieri ikonna min iva jċempel u jistaqsi jisma' jien naf jekk jiġu tfal magħna bħalissa kif għandi nġib ruħi jew x'miżuri rrid nieħu. U aħna niggwidawhom dejjem ovvjament nimxu skont l-aħjar interess ta' tfal kif ukoll insegwu l-miżuri li qed jingħataw lilna mill-awtorità tas-saħħa. Is-servizz tal-fostering qed jingħata online filwaqt li d-direttorat nida wkoll sensiela ta' seminars online li jsiru darba fil-ġimgħa li jitrattaw diversi temi għal kull min fetaħ daru għat-tfal permezz tal-fostering. Ikunu qed jgħixu magħhom dawk għandhom ħaddiema soċjali apparti mis-servizz tal-looked after. Naħdmu ħafna flimkien sabiex nassiguraw li l-għan tal-fostering qiegħed isir ukoll. Fl-aħħar 4 snin iżdied in-numru ta' tfal li sabu l-bib miftuħ ta' koppju persuni li laqgħuhom familthom u tawhom kien u wens bimħabba li ma bħala. Fil-fatt minn tarif parlamentari kien hemm mal-1400 tifel u tifla li ġew fostered madankollu l-appell jibqa' dejjem wieħed. Nappellaw sabiex dawk in-nies li għandhom imħabba x'jagħtu għandhom l-esperjenza wkoll jersqu għandna sabiex ikun jistgħu joffru ambjent ta' familja il dawn it-tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.